Min kemilhom li żdiedu żewġ vaċċini ġodda kontra l-meningite fuq il-formularju tal-Gvern lura fl-2020 ingħataw kważi 70,000 doża ta' din it-tilqima ta' prevenzjoni lill-eluf ta' tfal. Il-vaċċin kontra l-meningite B iddaħħal fuq il-formularju tal-Gvern 3 snin ilu, filwaqt li dak kontra l-meningite ACWY kien diġà fuq il-formularju fl-2015 iżda ma kienx jibbenefika minnu bl-aħlas kulħadd. Għaldastant dawn iż-żewġ vaċċini bdew jingħataw lit-trabi kollha bl-aħlas minn Ġunju tal-2020. Fl-ewwel sentejn sħaħ minn meta beda jingħata, il-vaċċin kontra l-meningite B ħadu l-kors sieħ tiegħu ta' 3 dożi kważi 9,000 tifel u tifla. Fl-istess perjodu aktar minn 8,700 tifel u tifla tlaqmu biż-żewġ dożi tal-vaċċin kontra l-meningite ACWY. Mill-2021 din it-tilqima bdiet ingħata wkoll lil żgħażagħ ta' 14-il sena fl-iskejjel. B'kollox sal-lum tlaqmu aktar minn 7,000 żagħżugħ u żagħżugħa fl-iskejjel b'dan il-vaċċin. Dan l-istazzjon tkellem ma' tabib ewlieni tal-Gvern Walter Busuttil illi spjega kif il-meningite hija infezzjoni fin-nervaturi li tibda minn infjammazzjoni fir-riti ta' madwar il-moħħ. Ir-riżultati tal-meningite jistgħu jkunu varji. Ikun hemm effetti fuq in-nervituri kollha, ġifieri jista' jkun hemm effett fuq kif jaħseb il-moħħ fuq il-ħsieb, jista' jkun hemm long term effect, jista' jkun hemm effett fuq il-moviment, jista' jkun hemm effett fuq il-feeling, fuq il-vista, fuq il-hearing, ġifieri il-meningite jkollu effett fuq ħafna areas differenti tal-affarijiet li jaħdmu bin-nervituri. It-tabib kompla jispjega kif jeżistu żewġ tipi ta' meningite, waħda inqas serja mill-oħra, u minkejja li jeżistu trattamenti l-aħjar għodda għal prevenzjoni hija il-vaċċin. Aħna l-liġi ġenna li ġiel il-poplu kollu li jieħu ċertu vaccines at a very young age, u din ngħidula l-6-in-1, u fis-6-in-1 waħda mis-6 hija propja vaccine kontra l-meningitis, kwalità ta' meningitis, u dik il-meningitis jgħidula il-HIB, kontra l-Haemophilus influenza meningitis. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Marija Zerafa, om ta' żewġ subien, li l-ewwel wild tagħha twilet meta dawn il-vaċċini kienu għadhom iridu jinxtraw bi spiża l-ġenituri. Hija se titqabbel kif għall-ewwel wild tagħha dawn il-vaċċini swewa madwar 700 euro, filwaqt li għat-tarbija li għandha issa dawn il-flus se tifrankom. Jiena mill-esperjenza li kelli tat-tifel ieħor niftakar li kienet spiża u għax ovvjament tal-meningite tiswa ftit mhux ħażin u jkollok baby ġdid, jkollok ħafna spejjeż, jiġifieri hija xi ħaġa tajba naf li ħantiel u ħanifrankaw xi ħaġa x'tista' dawk il-flus issib x'tagħmel bihom meta jkollok newborn ġifieri. It-tilqim kontra l-meningite imur jitfit ma' vaċċini oħra li l-Gvern jagħti b'xejn li trabi u tfal, fosthom kontra l-ħosba, ir-rubella u l-kanċer fl-onq tal-utru.